Is-Sirjan li wettaq omiċidju fil-limiti ta' Selmun fl-2007 u skont sentenza effettiva ta' ħabs fis-sigħat li għaddew il-Pulizija tal-Immigrazzjoni mexxew operazzjoni biex ġie deportat lejn is-Sirja. Fl-2010, Ibrahim Al-Ħmul illum għandu 43 sena kien ammetta li fl-2007 qatel lil Ismail Abod b'daqqa ta' martell fuq rasu, poġġih f'karozza u tefaw mill-irdu mal-isfel f'Selmun. Malli temm jiskonta s-sentenza, ir-raġel inżamm f'ċentru ta' detenzjoni waqt li tlestew il-proċeduri relatati mad-deportazzjoni tiegħu. Dan sar possibbli wara li l-Aġenzija l-Protezzjoni Internazzjonali ċaħdet żewġ talbiet tal-protezzjoni internazzjonali li kien għamel ir-raġel. Fi stqarrija l-Ministru għall-Intern Byron Camilleri enfasizza li d-deportazzjoni ta' individwi li jkunu wettqu reati gravi u vjolenti bħal dawn hija kwistjoni ta' interess pubbliku. Qal li s-soċjetà għandha interess tiżgura li kriminali li huma ta' teddida għal paċi u s-sigurtà tal-komunitajiet tagħna jitneħħew mill-pajjiż la darba jkunu ħallsu d-dejn tagħhom mal-ġustizzja u skontaw is-sentenza ta' ħabs. Il-messaġġ tal-lum huwa ċar qal il-Ministru Camilleri hemm konsegwenzi ċari għal persuni barranin li jwettqu reati f'Malta. Kompla jgħid li din l-azzjoni jissaħħaħ il-politika tal-Gvern li persuni barranin li abbużaw mill-liġijiet u jwettqu reati serji jitilfu d-dritt li jibqgħu f'Malta u jiġu deportati. Tem jgħid li waqt li jibqa' impenjat li jgħin lil min veru għandu bżonn se jkompli jinforza b'mod rigorus ordnijiet ta' deportazzjoni ta' persuni li jeddu s-sigurtà tal-poplu Malti jew li m'għandhomx id-dritt legali li jibqgħu f'pajjiżna.